Roberta Bella jibqa' jaħrab milli jieħu deċiżjoni. Ifisser illi mhux qed jagħti każ dak li qallu l-Kummissarju illi dawn kisru l-etika. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg waqt intervista li kellu fuq Net FM fil-programm Kuntat fejn kien intervistat minn Diona Borg. Bernard Gregg insista li se qed jistenna l-Kumitat Parlamentari tal-Standards jieħu azzjoni b'rabta mal-iskandlu tal-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri u żewġ ministri li jpoġġu fuq dan il-Kumitat għandhom jieħdu pożizzjoni ċara. Dawn il-membri jisseru jagħmlu għażla. U miex se jagħżlu lill-poplu, jew miex se jagħżlu lill-ħallelin. U miex se jagħżlu lin-nies, u miex se jagħżlu l-pajjiż, jew mhux se jagħżlu li jibqgħu għaddejjin jagħmlu li jridu. U allura ikkux se jkomplu allura jaqblu mal-Prim Ministru illi jħallu kollox għaddej, bis-sori, jew inkella u mhux ħajadottaw ir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards. Bernard Gregg wassal messaġġ b'saħħtu indirizzat lejn il-Prim Ministru. Nerġa' nibgħat messaġġ ta' twissija lill-Prim Ministru. Tibqax tinjora ir-rabja tal-poplu. Tibqax tissottovaluta ir-rabja tal-poplu. Bernard Gregg tkellem ukoll dwar il-protesta ta' tnejn u ringrazzja lin-nies tal-preżenza qawwija tagħhom waqt li fisser kif dawk preżenti kellhom majta waħda sabiex il-gvern ma jibqax jabbuża minn flus il-poplu. Mhux biss huwa affokat biex ikompli jisraq u jaqsmu bejniethom li saħansitra qiegħed jitradixxi anke lill-istess ħaddiema. Jidher biċ-ċar kif fisser Bernard Gregg illi għandna Prim Ministru Gvern daru mal-ħajt jivvintaw il-gideb fuq il-Partit Nazzjonalista. Dan minflok jiffoka fuq l-iskandli li fnew lill-gvern tiegħu. Dawn huma tradituri ta' pajjiżna, dawk li qegħdin jisirquna u l-Prim Ministru joqgħod quddiem net jiddefendihom u jgħidilhom illi sori hija biżejjed. B'differenza wiegħed li gvern ġdid nazzjonalista se jkun hemm mal kulħadd. Inti tistinka li inti tkun bieżel, li inti taħdem, li inti studja, li inti tagħmel is-sagrifiċċji, dak għalina għandu valur. Il-Labor jarmih, għax il-Labor għandu valur biss li tkun miż-żewġa lill-Ministru x'issanka bejniethom qed jiddiskriminaw. Kristin Mamo għan Net News.